Is-sorveljanza fuq il-ġurnalisti permezz tat-teppjar ta' telefonati fost oħrajn ma tistax tkun ipprojbita l kollox, hekk sostnit Roberta Mezzola fi Brussell u ġie rrapportat anke dwar dan li ddikjarat mis-sit awtorevoli Politico. Din il-pożizzjoni qajmet diskussjoni u kien hemm min argumenta li hemm minu favur spjunaġġ fuq il-ġurnalisti. Fost ċerti sezzjonijiet tal-medja inkluż tal-Partit Nazzjonalista sar attakk anke fuq Malta bilan li titpinġa stampa mhux veritiera fuq pajjiżna. Ewlenin fosthom fuq dan l-attakk kien hemm David Kaza. Intqal li Malta flimkien ma' pajjiżi oħra fosthom Franza, l-Iżvezja u l-Finlandja huma favur spjunaġġ tal-ġurnalisti, iżda dan ġie miċħud u mgiddeb minnu fih mill-Gvern Malti li saħaq li Malta favur liġi li qiegħda għad-diskussjoni dwar il-libertà tal-istampa u pajjiżna u kontra l-ispjunaġġ u metodi ta' sorveljanza fuq il-ġurnalisti. Intqal biss li dan u l-każ meta ma jikkompromettix is-sigurtà nazzjonali. Fi kliem ieħor sorveljanza mill-awtoritajiet bħal pulizija issir biss f'każ ta' teddida l-pajjiż bħal ngħidu aħna fuq suspett ta' xi pjan ta' attakk terroristiku. F'dak il-każ l-awtoritajiet għandhom ikollhom is-seta li jissorveljaw is-suspettati wara dawn it-tip ta' attivitajiet perikolużi għas-sigurtà tal-pajjiż, irrispettivament u mhix ġurnalisti jew le. Issa wara li fuq din il-pożizzjoni raġunata jidher li ħajintlaħaq qbil tal-establishment nazzjonalista waqfu u dawru d-diska għax indunaw li l-pożizzjoni raġunata tal-Gvern Malti hi sensibbli u għandha mis-sewwa. Fuq dan il-qasam pajjiżna ressaq 3 liġijiet tal-protezzjoni tal-ġurnalisti u l-Gvern kien aċċetta konsultazzjoni ulterjuri min-naħa tal-Kumitat Esperti tal-Midja dwar dawn l-abbozzi li fihom hemm 87% tar-rakkomandazzjoni tal-Kumitat imsemmi. Anke l-Kunsill tal-Ewropa kien iddikjara li dawn l-abbozzi huma pass fid-direzzjoni tajba dwar il-libertà tal-midja. Għal kollox stampa differenti minn dik li ppruvaw jgħaddu l-forzi tal-establishment li għadhom jiddettaw il-politika ta' Bernard Grech u tal-Partit Nazzjonalista.